Il-Partit Laburista prova żewġ kandidati ġodda għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'Ġunju li ġej. Bil-kandidati approvati mill-Eżekuttiv Nazzjonali Laburista huma Claudette Abela Baldacchino u Jesmond Marshall. Claudette Abela Baldacchino mill-Irendi serviet bħala membru parlamentari Ewropew, membru tal-Kumitat tar-Reġjuni tal-Unjoni Ewropea u tal-Kungress tal-Kunsill tal-Ewropa f'isem il-Kunsilli Lokali ta' pajjiżna. Serviet ukoll bħala Viċi President tal-Grupp Soċjalista fiż-żewġ istituzzjonijiet Ewropej u membru tal-Eżekuttiv tal-PS Women. F'pajjiżna serviet bħala Viċi Sindku tal-Irendi u Viċi President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Bdiet timmilita fil-Partit Laburista fl-1987 fi żmien il-mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonnici u serviet f'bosta karigi fil-partit. Ġiet fdata bit-tmexxija tal-Fera Nisa Laburisti fejn mexxiet il-qudiem aġenda progressiva favur riformi fosthom fil-liġijiet tal-IVF biex aktar familji seta' jkollhom it-tfal u jsiru ġenituri f'pajjiżna. Servit ukoll ta' ġurnalista għal snin twal fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Istazzjonijiet Wan waqt li ħadmet fil-qasam soċjali għal numru ta' snin u serviet f'diversi karigi oħrajn f'entitajiet pubbliċi. Min-naħa tiegħu Jesmond Marshall beda l-karriera tiegħu bħala Health Assistant tal-4 snin u aktar tard fl-1996 daħal jaħdem fit-Tardsna u ġie inkarigat mis-supervizjoni tal-imħażen tagħha. Sa minn żositu huwa kien attivist tal-Partit Laburista u ta' 15-il sena kien issieħeb fil-Kumitat dak iż-żmien tal-Għaqda Żgħażagħ Soċjalisti ta' Santa Luċija u kien elett ukoll membru fil-Kumitat Lokali ta' Santa Luċija u aktar tard fil-Kumitat Lokali ta' Taslima. Minn barra l-involviment politiku tiegħu Jesmond kien ukoll attivist ferventi fil-qasam trade unionistiku. Jesmond illum jokkupa l-kariga ta' segretarju tat-taqsima metall u kostruzzjoni tal-General Workers Union fejn kien strumentali biex jintlaħaq ftehim ħalli aktar minn 500 familja tal-ħaddiema jingħataw kumpens minn qorti internazzjonali wara li mardu bil-kanċer brabta mal-asbestos fuq il-post tax-xogħol. Riċentament daħal ukoll f'diskussjonijiet bilan li jintlaħaq ftehim mal-eks ħaddiema tat-Tardsna li kienu daħlu każ fit-Tribunal Industrijali. Fuq livell Ewropew Jesmond Marshall huwa membru tal-Eżekuttiv tal-European Federation of Building and Woodworkers waqt li huwa wkoll membru tal-Health and Safety Committee tal-istess federazzjoni.